Mal-ħaġra tajna kiet ikun propost li jibdew jitħallsu l-multi li l-forzi tal-ordni jħorġu fil-konfront ta' persuni barranin mingħajr residenza f'Malta fosthom turisti li jinqabdu jwettqu rejati żgħar. Il-proposta tħabbret mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri. Fuq il-mezzi soċjali qal li barranin li jinqabdu jiksru l-liġi bħal meta jarmu barra jew jagħmlu storbju żejjed u jdejqu n-nies ikollhom iħallsu multa minnu fih. Żied li lan wara miżura bħal din u li jissaħħaħ id-deterrent u li n-nies ma jitħallewx jitilqu mill-pajjiż qabel ma jħallsu penali. Argumenta li l-biċċa l-kbira tal-viżitaturi jiġu fostna biex igawdu l-Gżejjer Maltin. Iżda saħaq li dan għandhom jagħmluh b'liċenza u rispett lejn il-pajjiż u l-poplu tiegħu. Il-proposta saret ftit jiem wara li sar magħruf li s-sena li għaddiet aktar minn 4 miljun turist għażlu lil Malta għall btala tagħhom. Waslet li ħallew miljuni kbar fil-bwiet tal-Maltin u l-Awċin. Iżda li wħud minnhom ħolqu wkoll inkonvenjent mhux żgħir f'lokalitajiet bħaswieqi San Ġiljan u l-Belt Valletta. B'reazzjoni l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA laqat il-proposta tal-Ministeru. Qalet li kienet ilha tissuġġerixxi din il-miżura x'sostniet li deterrent bħal dan isaħħaħ l-infurzar, iħares il-komunità u r-reputazzjoni tal-pajjiż. Esprimiet il-fema li l-ħlas ta' multi fuq il-post għandhom jgħinu biex ikunu ta' deterrent u tinżamm l-ordni f'Malta. Saħħet li l-MHRA hija impenjata li taħdem mal-Gvern biex din il-proposta tiġi implementata u tkun effettiva. Sistemi simili diġà jeżistu fatt ta' pajjiżi Ewropej. Fl-Italja l-Pulizija tista' toħroġ multi fuq il-post lit turisti għal reati bħal rimi ta' skart jew ksur ta' regoli lokali. Fi Spanja jistgħu jinħarġu wkoll multi immedjati fil-konfront ta' persuni li jiksru l-paċi u l-ordni tal-pubbliku l-aktar f'żoni turistiċi traffikużi. Fi Franza wkoll kontravenzjonijiet żgħar jistgħu jirreżultaw f'penali li jitħallsu dak il-ħin stess lill-awtoritajiet.